Meta fl-interrogazzjoni ntwera r-ritratt ta' martu, Rodrick Cassar dawwar wiċċu. Iżda meta reġa' ħares ma wera ebda emozzjoni għall-immaġini tal-mara tiegħu mejta b'tir f'rasha. Waqt il-kompilazzjoni ta' Rodrick Cassar li qed ikun akkużat fil-qorti li qatel lil martu Bernice intqal kif l-awtopsja wriet kif il-vittma mietet kaġun ta' tir sparat f'wiċċha u mhux dak li laqatha f'sidra. Dan wara li Rodrick Cassar ħareġ lil martu mill-karozza u wara argument jaħraq u ħareġ arma tan-nar mill-karozza tiegħu u spara 3 tieri, wieħed minnhom jolqot l-art. Wara li l-pulizija konfermaw li t-tfal ma kinux mal-allegat aggressur u ma bdew in-negozjati miegħu. Bl-esperti jażlu li ma jaġlux hekk kif dan beda jgħeddet li jagħmel suwiċidju. Dan minkejja li kien qed jibża li joqtol lilu nnifsu hekk kif beża li ma jmutx u bekk beda jitlob lill-pulizija biex jisparaw fuqu. Fis-sigħat ta' wara x-xhieda spjegaw kif l-akkużat b'xejn ma ried jagħti ruħu b'idejh għax fi kliemu ma rridx imur il-ħabs u bekk qal lill-pulizija biex imorru lhem. Kif is-sigħat bikrin ta' filgħodu meta l-pulizija ddaħlu fl-appartament ta' Rodrick Cassar fejn hemmhekk sabuh fil-kamra tas-sodda bl-arma f'idejh. Hemmhekk huwa bda l-ordnijiet kollha mogħtija mill-pulizija sakemm ittieħed l-isptar Mater Dei. Minn tfittxijiet fir-residenza nstabu numru ta' skratax ta' kulur ħadrani. Fil-jiem ta' wara Cassar ġie interrogat kemm il-darba iżda ma ried iwieġeb għall-ebda domandi u qal biss li jiddispjaċih għal dak li ġra la martu. Iżda fl-istess waqt ma wera l-ebda emozzjoni. Anke meta urew ritratt ta' martu mejta u ma wera l-ebda rimors. Minnaħa l-oħra meta ġie mistoqsi dwar uliedu, Rodrick Cassar infa' jibki. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jidhru għal Rodrick Cassar. L-avukati Stefano Filletti, Marita Paġdimek, Enmeri Kutajjar u Rodjen Xiberras qed jidhru għall familja tal-vittma. Is-seduta tkompli fl-14 ta' Diċembru.